Clyde Caruana kien il-persuna responsabbli minn Jobs Plus meta Malta bdiet tadotta l-politika tal-importazzjoni tal-ħaddiema barranin. Illum 10 snin wara l-istess Ministru qed jgħid li jekk pajjiżna jrid li jibqa' kompetittiv quddiem l-isfidi lokali u dawk internazzjonali għandu jbiddel il-mudell ekonomiku tiegħu. Clyde Caruana sostna dan meta kien qed indirizza l-konferenza bl-isem Rethink and Reform organizzata mill-Istitut Malti tal-Accountants fejn sostna li pajjiżna għandu bżonn bidla strutturali u mhux sempliċiment riforma. Artiklu pubblikat mit-Times of Malta refera għal dak li qal Caruana fejn wissa li jekk Malta ma jkollix mudell ekonomiku ġdid sas-sena 2040 il-popolazzjoni ta' pajjiżna se jkollha titla' għal 800,000 persuna. Bil-Ministru issa qed jgħid li mudell ekonomiku ġdid għandu jwassal sabiex ikun hemm aktar valur miżjud b'inqas pressjoni fuq l-infrastruttura ta' pajjiżna. Xi ħaġa li l-Partit Nazzjonalista, l-NGOs u l-Korp Kostitwiti ilhom jgħiduha għal sin sħaħ. Il-Ministru Caruana aċċenna għal fatt li f'dawn l-aħħar snin il-popolazzjoni Maltija żdiedet b'25% fejn il-fattur ewlieni li wassal għal din iż-żieda kien l-influss tal-ħaddiema barranin f'pajjiżna. Eżerċizzju li sar riċentament wera li sabiex wieħed iżomm tkabbir ekonomiku f'livell medju ta' 4.2%, il-popolazzjoni ta' pajjiżna jeħtieġ li titla' għal 800,000 sa 17-il sena oħra. Caruana juri tħassib dwar ir-riperkussjonijiet ta' din iż-żieda drastika fil-popolazzjoni fuq l-ambjent, l-infrastruttura u r-riżorsi ta' pajjiżna. Il-Ministru tal-Finanzi żied jgħid li mhux biss hemm bżonn li ssir din il-bidla fl-istruttura ekonomika ta' Malta, iżda din il-bidla trid issir b'rata maġla iktar minn dik tal-kompetituri ta' pajjiżna. Banalisti jirrimarkaw li l-Ministru stess għandu jiskatta din il-bidla u mhux sempliċiment jitkellem fuqha. Din mhix l-ewwel darba li Clyde Caruana appella sabiex jinbidel il-mudell ekonomiku fejn aktar kmieni din is-sena saħaq li Malta għandha bżonn issib metodi ġodda ta' kif tkabbar l-ekonomija, mhux bil-kostruzzjoni. Anke f'dan l-aspett il-Partit Nazzjonalista issa ilu jsemmi ħtieġa li jinħolqu setturi ekonomiċi ġodda li joffru jobs ta' kwalità pagi aħjar.